Fl-aħħar ġimgħat ġiet imnieda riċerka bil-għan li tistudja s-saħħa mentali fit-tfal u żgħażagħ. Studju li se jkun qed jinkludi etajiet li jvarjaw bejn 5 snin sa 16-il sena b'riċerka li tinvolvi wkoll il-ġenituri u l-għalliema. Ħadna il-kumment tat-tabiba li qed tispeċjalizza fil-psikjatrija Rosemary Sacco li bħalissa tagħmel anki taħriġ fir-Renju Unit illi tatna aktar dettalji dwar dan l-istudju. Nixtiequ nkun nafu l-prevalenza tal-mart mentali, però mhux biss, ġifieri aħna nkun qed insaqsu wkoll dwar il-tip ta' challenges il-ġenituri qed jiffaċċjaw, it-tip ta' challenges li tfal qed jiffaċċjaw, x'inhuma ċ-ċirkustanzi f'ħajjithom, għaliex aħna nafu li ċertu ċirkustanzi jistgħu jeffettwaw il-psikoloġija ta' dak li jkun. Waqt li ħeġġet biex ikun hawn partiċipazzjoni hija tat ħarsa tal-applikazzjonijiet li jridu jimtlew biex tissaħħaħ ir-riċerka. Inqasmu l-invitation packs lil ġenituri, dawn l-invitation packs jispjegaw eżattament fuq x'inhu l-istudju. Hemm ħafna x'taqra, imma fil-verità kull min jixtieq jipparteċipa kull ma jrid jagħmel jiffirma jimla l-karta l-oranġo jiffirma. Minn il-karta l-oranġo mbagħad inkunu nafu mill-liema lokalità, l-età tat-tifel jew tifla, u minn dawn inkunu nistgħu nagħmlu sampling. Ħadna wkoll il-kumment tal-psikjatra tat-tfal Nigel Camilleri fejn spjegalna wkoll is-sitwazzjoni tas-saħħa mentali tat-tfal f'pajjiżna. Strategy plan aħna rridu nkunu nafu kemm hemm tfal li għandhom problemi b'saħħa mentali. Sissa Malta ma nafux. Dal-istudju li qed tagħmel Dr. Sacco huwa affukat fuq huwa bbażat fuq riċerka li saret l-Ingilterra bdiet fin-1970s, l-istess riċerka Malta. Dr. Sacco ħadet l-inizjattiva biex tagħmel dal-istudju u minnha aħna se nifhmu x'inhuma l-bżonnijiet ta' tfal veru Malta. L-istudju qiegħed isir ukoll billi jsir tqabbil tas-saħħa mentali fit-tfal Maltin ma' dawk f'pajjiżi oħra. Malta għandna l-istess ammonti ta' tfal b'problemi saħħa mentali bħal bqija tal-Ewropa, bħal percentaġġ bħal ADHD, awtiżmu, depression, oppositionally defined behavior problems, aħna naħsbu li ħansibu ammonti simili. Dan l-istudju qiegħed isir bl-għajnuna tal-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Mentali għat-Tfal u l-Adolescenti, il-Kunsill Malti tal-Għaqdiet Volontarji u Mental Health Malta.